Fil-parlament il-Ministru Leo Brincat zvela li f'rapport li wasal għandu kien ikkonfermat li l-management tal-Wasteserv ma tax informazzjoni dwar l-operat tagħha fil-ħin u l-informazzjoni li ngħatat eventwalment kienet skaduta. Dan wassal biex l-awdituri interni tal-kumpanija ma setgħux jagħmlu xogħolhom bi preċiżjoni. Qal li għada li sab ma' wiċċu hija qar milli basar li kienet. Il-Ministru qal li ma derlux li ċertu informazzjoni kellha tinżamm moħbija jew tiġi komunikata lilu minn persuni li kienu telqu minn mal-kumpanija. Biex tkompli grava s-sitwazzjoni, il-Ministru Brincat qal li juħut mill-awdituri ma tħallewx jersqu lejn l-operat f'ċertu postijiet. Qal li fost dawn hemm l-impjant ta' trattament ta' Sant'Antnin, il-faċilità ta' trattament tal-iskart perikolus fl-Allis u l-impjant ta' Għawdex. Brincat spjega li ltaqa' mal-ħaddiema tal-Wasteserv u spjega li se jqabbad persuni tekniċi u indipendenti biex fi kliemu kollox jara id-dawl tax-xemx. Semma kif meta għamel żjara l-ajrida fl-impjant ta' Sant'Antnin ras tramp il-fatt li wara ftit xi nies minn hemmhekk stess ċemplu lil postijiet kollha tal-Wasteserv fejn wissewhom biex joqgħdu attenti li l-Ministru jista' jagħmel żjara għall-ajrida. Saħaq li l-aktar stediniet li jirrifjuta huma ta' dawk li jistidnuh iżur l-impjant tagħhom għax huwa konvint li ser isib kollox tajjeb għall-okkażjoni.